Applikant li jkollu l-applikazzjoni tiegħu għaċ-ċittadinanza b'investiment approvata huwa obbligat li jagħti donazzjoni lil xi għaqda jew organizzazzjoni filantropika, sportiva, kulturali, artistika jew li taħdem fil-qasam tal-ħarsien tal-annimali fost l-oħrajn. Mill-2014 sal-2023 bosta għaqdiet f'pajjiżna benefikaw minn dan. Jirriżulta fil-fatt li 151 organizzazzjoni differenti ingħataw bejnietom 6.1 miljun euro fondi. 83 għaqda irċivew iktar minn donazzjoni waħda, waqt illi 68 l-oħra irċivew donazzjoni waħda. L-aktar għaqda li benefikat minn dawn l-otijiet hija Puttinu Cares. Puttinu Cares irċiviet 242 notja li bkollox jammontaw għal €1,000,000. Dan fl-istess ħin li permezz tal-Fond Soċjali tal-Iżvilupp Nazzjonali l-NDSF, Puttinu Cares ingħatat €5 miljun oħra mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment għal proġett tal-binja f'Londra. Il-Malta Community Chest Fund ingħatat 169 donazzjoni li minnhom daħlet €1,200,000. Heritage Malta wkoll ibbenefikat minn 52 notja li bkollox ammontaw għal kważi €425,000. Claris Foundation li taħdem ma' tfal vulnerabbli u ma' refuġjati irċiviet qrib €390,000. Biftit aktar minn 40 donazzjoni Inspire li taħdem mal persuni b'diżabilità irċiviet €190,000. Ir-Rotary Club li jgħin persuni fil-bżonn ingħataw 13 donazzjoni li ammontaw għal ftit anqas minn €170,000. Id-Dar tal-Providenza ħadet ftit aktar minn €160,000 waqt li l-Università ta' Malta ibbenefikat minn €160,000. Hospice Malta li mill-programm ħadet €9 miljun biex fetħet kumpless għal kura paljattiva f'Santa Venera irċivit ukoll ftit aktar minn €120,000 oħra f'donazzjonijiet. Life Cycle li tgħin pazjenti b'mart tal-kliwi ħadet qrib il-€100,000. €62,000 hija s-somma li ħadet din l-Art Ħelwa, waqt li l-Caritas u Viking Sailing Club ingħataw €53,000. Il-Caritas permezz tal-Fond Soċjali tal-Iżvilupp Nazzjonali ħadet €1,900,000 biex inawgurat l-uffiċini ċentrali tagħha fil-Blat tal-Bajda u għall-investiment fiċ-ċentru tagħha f'San Blas. Il-Fondazzjoni Kenna Nsaħtek u l-Fondazzjoni Marigold ibbenefikaw minn €50,000 waqt il-Fondazzjoni tal-President għal-ġid tas-soċjetà ħadet ftit anqas minn €50,000. Is-sorijiet tal-Ursolini wkoll ibbenefikaw minn otijiet permezz tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment u rċivew ftit aktar minn €45,000 filwaqt illi l-YMCA, id-Down Syndrome Association u l-Assoċjazzjoni tal-Annimali Abbandonati ħadu qrib l-€40,000. Għaqdiet oħra li ħadu fondi jinkludu l-ALS, BirdLife, Dar Merħba Bik, Dar Sagra Familja, Friends of the Earth, ir-Red Cross, il-Millennium Chapel u l-Fondazzjoni Richmond fost l-oħrajn. Bil-kampanja li l-Partit Nazzjonalista għamel u għadu qed jagħmel kontra l-programm ta' ċittadinanza b'investiment permezz ta' esponenti bħal Roberta Mezzola, David Casa, Simon Busuttil, Jason Azzopardi, Kerel Aquilina u Robert Aquilina. Dawn l-qdiet li ta' kuljum jgħinu eluf ta' persuni ma kinux jirċievu dawn il-fondi.